sħab imta biex tarad lamsa zuħ ħajnek tala om Kemm Hu Sabiħ li torqod u tistenbaħ u tibqa' tarad lam għalkemm tiftaħhom ħsibt Kemm Hu Sabiħ li tgħix u tajjex darba u tinżel bliet lamwiet f'qija moħbija Kemm Hu Sabiħ li tgħix żagħżugħ għal dejjem għax huwa żmien li jisraq kull ma ksibt ħalli għax-xemx fitluha bħal finżula